Qed jitħejja pjan ta' xogħlijiet f'tisbieħ u manutenzjoni fil-waterfront tal-Birgu li jattira leħ matul is-sena eluf kbar ta' nies kemm Maltin kif ukoll barranin. Id-deċiżjoni ttieħdet hekk kif il-proġett fiż-żona li nfetaħ aktar minn 20 sena ilu kienet jaqa' lura u allura nħasset il-ħtieġa ta' tiġdid għal ġid tar-residenti u anke dawk il-barranin li jżuruna inklużi f'turiżmu tal-ogħla kwalità. Għal dan il-għan is-segretarju parlamentari responsabbli mill-indafa pubblika Glenn Bedingfield u s-segretarju parlamentari responsabbli mix-xogħlijiet pubbliċi Omar Farrugia laqgħu l-identitajiet pubbliċi u privati biex jitħejja dan il-pjan ta' xogħlijiet meħtieġa. F'kummenti li għadda Bedingfield stqarr iż-żona jew ukoll vetrina għal pajjiżna u meta jsir pjan ma' dawk kollha involuti ikun jista' jsir xogħol aħjar. Il-proġett tal-waterfront tal-Birgu issa għandu 20 sena u f'dawn l-20 sena kienu ftit l-interventi illi saru. Jiena ħadd l-inizjattiva li nlaqqaw fuq l-istess mejda l-entitajiet pubbliċi u privati illi jistgħu jagħtu sehem biex hawnhekk ikollna maintenance, ikollna xogħlijiet illi jridu jsiru. Nixtieq ningrazzja lil kulħadd tal-kooperazzjoni ħalli minn hawn il-qudiem issa jkollna dan il-pjan illi fuqu irridu nibdu nimxu ħalli hawnhekk jibqa' wieħed mill-isbaħ areas li għandna f'Malta. Minnaħa tiegħu is-segretarju parlamentari Farrugia tkellem dwar il-koordinament interministerjali parti mill-ħidma tal-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela biex ikompli jsir il-ġid fil-pajjiż. Huwa l-obbligu tagħna lkoll bħala Gvern li nuru s-sinerġija bejn dipartimenti differenti sabiex dawn iż-żoni kif qegħdin naraw hawnhekk wara hija x-xatt tal-Birgu li qed l-isbaħ żoni turistiċi f'pajjiżna inkomplu wettqu x-xogħlijiet neċessarji li hemm bżonn sabiex jibqa' jitgawda mill-familji ġirbin kif ukoll għal dawk li jiġu jżuru din il-belt mill-isbaħ.